Il-programm Lead tal-Partit Laburista li għandu lan li jżid is-sem tal-mara fil-politika kompla jissaħħaħ bil-parteċipazzjoni ta' 33 mara oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet il-koordinatriċi tal-programm Mirjam Dalli spiegat kif il-parteċipanti li wieġbu għar-raba sejħa tal-programm ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja u għandhom etajiet differenti. Mirjam Dalli tenniet li temmen fil-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika u fir-rappreżentanza ugwali. Saħqet ukoll li lidu għal-frott ta' dak li jemmen il-Partit Laburista. Meta ħares lura lejn ħafna mitfajlit li kellna fl-aħħar snin, illum il-ġurnata narhom attivi fora differenti. U jiena konvinta li anke b'dan il-grupp ser ikonna tfajliet u nisa li ser jaraw li l-ħajja politika hija xi ħaġa li lilhom tinteresshom u li jridu jipparteċipaw b'mod attiv fiha. Il-President tan-nisa Laburisti Nikita Zammit Alamango innutat kif dan il-programm jagħti opportunità ta' esperjenza diretta fil-ħajja politika. Fakret ukoll fil-mira ambizzjuża tal-Partit Laburista biex fuq żewġ leġislaturi 50% tal-kandidati ikunu nisa. Sostiet li bħalma l-Partit Laburista kien il-Partit tal-Bidla f'numru ta' oqsma jista' jkun il-Partit tal-Bidla f'dan il-qasam ukoll. Dan huwa l-ħames grupp tal-programm Lead. B'Mirjam Dalli irrimarkat kif tul l-intervisti ħareġ ċar il-potenzjal ta' dawn in-nisa b'idejat diversi ta' x'kapaċi joffru lis-soċjetà.